Għat-tieni sena konsekuttiva l-Gvern reġa' nieda l-iskema Xjenza u Innovazzjoni fil-Komunità għal laqdiet volontarji u dawk mhux governattivi dan b'allokazzjoni ta' 150,000 euro. Elister Borġ, direttur tal-Istrateġija u s-Sapport fih dan l-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni, spjega kif il-Gvern wasal għal din id-deċiżjoni wara s-suċċess li kellha din l-istess skema is-sena li għaddiet hekk kif imtlew l-applikazzjonijiet kollha u saret allokazzjoni ta' kważi 167,000 euro u għalenka wħud mill-applikazzjonijiet li gawdew minn din l-allokazzjoni finanzjarja biex bekk ġew xprunati aktar proġetti ta' xjenza u teknoloġija. Kien hemm ħafna proġetti interessanti bħal pereżempju sistemi diġitali ta' ħruq ta' piroteknika, tajjeb sistemi sinkronizzati tal-niepel dwar artistiċi ġol parroċċi, sistemi ta' recordings pereżempju għal laqdiet mużikali. U allura nħossu li din is-sena wkoll din l-iskema tista' tgħin tkompli għadiet tajjeb proġetti oħra ta' innovattivi, teknoloġija. Il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici irrimarka kif din l-iskema il-Gvern qed juri bil-fatt li jrid il-progress fil-qasam ta' riċerka u l-innovazzjoni. Dan b'riżultat li permezz ta' din iż-żerrija li qed tinżera llum għadha pitada pajjiżna jkollu nies mill-aqwa foqsma emerġenti. U l-aqwa mod kif din tinżel għand il-familji huwa bl-qdiet volontarji. U għalhekk riġna din l-iskema biex għal sen oħra ngħinu l-qdiet volontarji u t-tieni nett nibgħatu messaġġ b'saħħtu ta' kemm ix-xjenza u l-innovazzjoni tagħmel differenza u biex inħajru iktar studenti u tfal li jidħlu fid-dinja tax-xjenzi għaliex aħna nemmnu li l-futur tal-pajjiż huwa marbut ma' suċċess fil-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni.